Iwieġeb li muxħati li qatli l-Adam dabieti ta' 30 sena mill-kosta tal-Avorju. Fodi kejta ta', Fod ta 33 sena mill-Mali indbata l-kura fl-istar Monte Carmeli e kif id-difiza saħqet li għandu tendenza li prova iwetta suwiċidi. L-immigrant mill-Mali li huwa residenti fiċ ċentru miftuħ ta' għal-far, ta' jtistib u war nofs-sanart l-orti. U d-dim il-Magistrato Odri Demikoli fodi kajta u wieġeb li muxħati li -qatel li il-Dabete li ħeba l-katawrutijaw kifu koll li kien fil-pussess ta' arma tan u li s il-telefon ċellulari ta' Dabete. Min kaj li wieġeb li muxħati ma' staret ebda talba l-ħelsin mill-arrest. Min flok l-Avokat tal-Ajnuna Legali li d-djer l kajta talab l-orti biex l-akkuzat jinżam mal-kura fl-istar Monte Carmeli. Il-prosekuzzjoni ma' bil-orti til talba. Dabete kien instab mardun fil-ħamrija fis 6 ta' ġunju li għadda. Il-katavru tijaw instab siġra kbira tal-ħarrub fal faċċata ta' ċentru miftuħ ta' ħalfar fitriq tal-ġebel. Il-katavru instab wittxu l-isfel milwi u sajħ il milwi l fuq Mella autopsja li sarrit jirriżulta li dabeten għat il-pħamiz daqjiet fuq rasu budġet Fuq idu instabu marki li jindikaw li huwa is-sara mal-aggressuri tijaw.